L-approvazzjoni b'saħħetha tal-infermiera u l-qwiebel għal ftehim settorjali ġdid b'kondizzjonijiet mill-aqwa kien is-suġġett li tkellem dwaru u ġie mfaħħar mill-editorjal tal-Gazzetta l-Orizzont fil-ħarġa tagħha f'nhar Santa Marija. L-editorjal intitolat Kondizzjonijiet aqwa l-infermiera jitkellem dwar l-importanza li l-infermiera għandhom fis-soċjetà b'mod speċjali meta faqet l-imxija tal-COVID-19 fl-2020 fejn din il-professjoni uriet kif inhi waħda indispensabbli. Dan l-editorjal ikkummenta kif bil-ftehim settorjali li kiseb appoġġ b'saħħtu fil-Konferenza Ġenerali Straordinarja tal-MUMN b'vot li laħħaq is-87% il-Gvern qed juri kemm jinsab impenjat li jkompli jolli il-kundizzjonijiet ta' dawn il-ħaddiema. Dan fil-waqt li jkompli jgħid kif permezz ta' ħidma favur kundizzjonijiet aħjar għal dawn il-professjonisti, il-Gvern qiegħed jaraf kemm din il-professjoni hija waħda vokazzjonali għalhekk huwa biss xieraq li l-persuni li jaħdmu f'dan il-qasam ikollhom kundizzjonijiet ekwi biex bihom huma u l-familji tagħhom ikunu jistgħu jgħixu ħajja ta' kwalità fil-waqt li jkompli jimmotivhom iwettqu din il-ħidma b'tant dedikazzjoni. Is-sentiment espress minn dan l-editorjal huwa wieħed simili għal dak li sostna l-Prim Ministru Robert Abela fl-aħħar intervista li kellu fuq One Radio il-ħadd li għadda fejn innota li dan il-ftehim settorjali huwa wieħed storiku. Dan il-ftehim li wasalna lih l-infermiera u l-qwiebel se jkollhom l-aqwa pagi illi qatt kellhom f'dan il-pajjiż, se jkollhom l-aqwa kundizzjonijiet tax-xogħol, l-aqwa allowances illi qatt kellhom għandek prattiċi li jmorru lura għal numru ta' snin illi se nibdluhom f'dan il-ftehim biex jitrasformaw ruħhom f'kundizzjonijiet tax-xogħol aħjar. Fil-fatt fost il-kondizzjonijiet aħjar li se jkollhom l-infermiera u l-qwiebel huma li f'kull grad se jkunu qed jirċievu management allowance u s-6.6 sigħat li l-infermiera u l-qwiebel kienu jaħdmu bħala parti mir-roster tagħhom se jkunu mħallsin bir-rata ta' overtime u mhux bi flat rate fost oħrajn.